It-trasport pubbliku f'Malta ilu 10 snin jitħaddem il-kumpanija Malta Public Transport. F'dan l-anniversarju l-kumpanija ħabbret investiment ta' 28 miljun euro biex bidlet 100 karozza tal-linja mill-flotta tagħha moħrajn ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Public Transport Konrad Pule għall TVM News li l-investiment imur lil mill-obbligi li l-operatur għandu fil-ftehim mal-gvern. Enfasizza li l-vetturi l-ġodda huma parti mill-impenn lejn sistema ta' trasport pubbliku aktar nadif, sigur u komdu għal-Gżejjer Maltin. Ġewwa aktar modern, hemm sistemi ta' informazzjoni, screens akbar għal passiġġiera, għandna anke screens diġitali minflok il-mirja, minflok ikollok il-mirja fuq barra biex inżidu s-sigurtà għal passiġġiera u anke għal nies jużaw it-toroq l-oħrajn. Ix-xufier għandhom sistema ta' cameras u hemm affarijiet oħrajn anke il-kumdità tax-xufier pereżempju s-situ aktar komdu għax-xufier. Is-Sur Puler rimarka li l-użu ta' trasport pubbliku żdied u qal li matul is-snin il-kumpanija Malta Public Transport kienet dejjem miftuħa għas-suġġerimenti tal-pubbliku. Il-karozzi kollha li daħħalna fis-servizz għandhom ġiex bibien minflok biba waħda. Il-karozzi li kienet tfadal l-antiki kellhom biba waħda smajna l-kummenti tan-nies għax in-nies oġbithom l-idea li tista' titla' u tinżel aktar mod faċli. Il-karozzi tal-linji l-ġodda jużaw teknoloġija li tipprevjeni l-inċidenti fosthom sistemi ta' twissija li jnaqsu r-riskju ta' impatt ma' persuni mexjin fit-triq, twissijiet meta l-vettura toħroġ mill-korsija tagħha, sistemi ta' twissija jekk xufier ma jkunx f'kundizzjoni tajba sewqan u sistemi ta' twissija fuq il-limiti tal-veloċità. Iċ-Chairman tal-Malta Public Transport, Felipe Kozman, qal li dan l-investiment jirrifletti l-viżjoni tal-kumpanija li timmodernizza t-trasport pubbliku u tixpruna bidla fil-mobilità sostenibbli. Kompla jgħid li fl-10 snin investew aktar minn 120 miljun euro fil-flotta, f'dak li sejjaħ bħala turija ta' impenn lejn l-immodernizzar tal-flotta, tnaqqis tal-impatt ambjentali u t-titjib tal-kwalità tas-servizz.